Merħba tfal, kif intom? Nispera li tinsabu tajbin. Jiena Miss Doreen nilqakom għal storja oħra u din id-darba l-istorja hija fuq x'taħsbu tfal? Żrinġ, sewwa qed tgħidu, ġieli rajtu xi żrinġ ġo xi għadira? Iva, mela ħanaqraw l-istorja, ħanaraw illum l-istorja x'ħatgħidilna. Mela Żażi ż-Żrinġ. Mela tfal, issa ħanurikom xi kliem li nistgħu nużaw biex niddiskrivu il-karattru ta' Żażi. Mela nistgħu nużaw il-kliem dħuli. Mela b'dawn tistgħu tagħmlu sentenzi. Dħuli. Aħdar. Gustus. Sabiħ. Tistgħu tivvintaw aktar kliem intom u toħolqu xi sentenzi dwar Żażi. Issa li tistgħu tagħmlu wkoll tpinġu xi partijiet mill-ġisem ta' Żażi dawn huma għajnejh. Hawnhekk għandu saqajh u l-idejn u l-sienu. Tistgħu toħolqu logħba bihom. Mela pereżempju jiena ħanażel għajnejh. Nista' ngħid xi sentenza fuq għajnej Żażi, għajnej Żażi sbieħ u kbar. Ħanħalli f'idejkom. Tistgħu tiktbuhom bħala sentenzi u tibgħatuhomna fuq l-email tagħna wkoll. Ukoll tistgħu toħolqu xi tpinġijiet bħal dawn ta' Hilda l-ħuta tarawha, karattri mill-ktieb waħħalthom fuq ir-rollijiet u żbajthom. Hawnhekk għandna l-marżeb, jifieri żrinġ qabel isir żrinġ ikun marżeb. U hawnhekk għamilt żrinġ ieħor. Jew inkella bħal dan iż-żrinġ. Mela ħudu ritratti tfal u ibatuhom fl-email li nipprovdilkom fil-paġna tagħna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Grazzi ħafna u nispera li ħadtu gost. Saħħa.